jiena meta kien hemm perjodu li fih l-għaqda waqfet sewwa ma baqgħetx attiva għal madwar 4 snin, iddeċidejt li tkun ħasra jekk tibqa' għaqda rieqda, mhux xogħolta ma xorta waħda rieqda. Barra minn hekk kien hemm ukoll dak iż-żmien kien student, u mbagħad kien membru tal-Kumitat Kien tas-Sopardi li wkoll min jeddu kien ħeġġiġni biex nerġgħu nippruvaw nagħmluha għaqda attiva. Kellna problema ftit serja il għaliex l-istatut kellu terminu għall-Kumitat stipulat b'mod ċar, da terminu kien għadda, u allura la kien hemm kumitat ġdid u l-kumitat l-antik ma setax jiffunzjona. Mbagħad jiena iddeċidejt li f'di sitwazzjoni jiena kont l-uniku membru tal-kumitat il għaliex il-kap tad-Dipartiment tal-Malti ex officio qiegħda fl-istatut jifforma parti mill-kumitat. U allura ħassejt illi kelli kemm id-dritt kif ukoll id-dover illi insejjaħ Laqgħa Ġenerali Straordinarja. It-talba ntlaqat b'mod straordinarju, ġifieri kien hemm numru sabiħ ta' nies, u forsi iktar sabiħ minn hekk kien hemm f'dak in-numru kbir ta' nies illi attendew kien hemm numru minnhom illi kienu lesti jagħtu sehemhom f'kumitat ġdid. Twaqqaf kumitat ad interim għal sena biex jieħu ħsieb it-tkomplija bejn il-perjodu meta waqfet l-għaqda u l-kumitat il-ġdid, u minn hemm bdejna b'attivitajiet u proġetti u reviżjoni tal-istatut, ħarġa ġdida tal-leħen il-Malti, ġifieri mal-ewwel ir-rota bdiet iddur b'ċerta ritmu u dak kien għalina motivazzjoni fih innifsu, jiġifieri l-proġetti u anki l-istatut il-ġdid bdew jiffunzjonaw mal-ewwel b'mod regolari. Jien naħseb elbet il-problemi kollha matul is-snin l-għaqda għaliex it-tul ta' żmien jitkellem waħdu. Għaqda li bdiet fl-1931 bidlet l-attivitajiet tagħha skont il-modi ta' żmien. Però baqgħet f'kull perjodu toħroġ il-leħen il-Malti, inħin kollu tieħu ħsieb l-għanijiet ewlenin tagħha, dejjem b'involviment studentesk qawwi ħafna, u mal-involviment studentesk xi ħaġa interessanti immens, jiġri f'kollaborazzjoni mal-korp studentesk sewwa, kienet għaqda li kellha ismijiet kbar qegħdin jieħdu sehem fiha, ġifieri Pietru Pawl Sajdon, Aquilina, fl-ewwel ħarġijiet tagħha Temi Żammit, Duncan. Ifi daw fihom infushom huma naħseb jiena merti kbar li inti jkollok personaġġi stabbiliti u studenti illi qed jagħmlu l-ewwel passi f'ġieħ għaqda ġdida, Rużar Biffa, Giuseppe Bonnici, li qed jingħaqdu u sal-lum il-patrimonju tagħhom mhux huwa wirt li ksibna, huwa wirt li għadu qed jaħdem. Għadu qed jaħdem fl-aħħar proġetti u attivitajiet taħżiż, metamorfosi, sintesi, jiġifieri hawn qed insemmu pubblikazzjonijiet u proġetti li jinvolvu ħafna enerġija u ħafna ħin. Jien ma naħsibx illi għaqda bħal din tista' b'xi mod tqisha bħala għaqda dgħajfa. Naħseb illi il-mumenti li kellha meta waqfet ftit għal ftit snin elbithom hi stess bid-dinamika forsi anki li kellha maħżuna fil-patrimonju tagħha stess. Jien naħseb l-iktar mument għal qalbi fl-għaqda huwa meta waqqafna il-kumitat il-ġdid ad interim u rajt illi mal-ewwel beda jaħdem bla xkiel u bl-approvazzjoni mhux biss tal-membri imma wkoll ta' entitajiet oħra il-barra mill-għaqda. Jiġifieri qed ngħid għaqda li meta reġgħet bdiet tiffunzjona
fl-2012, wara ftit saret għaqda volontarja irreġistrata, ġiet rikonoxxuta mal-ewwel mill-Università, mis-Senat, mill-Uffiċċju Legali tal-Università, mill-KSU, u bdiet mal-ewwel bl-attivitajiet tagħha fost il-laqdiet studenteski l-oħra. Jien naħseb dak għalija kien mument ta' suċċess wieħed wara l-ieħor illi kollha wrew kemm kien hemm jaħasra entużjażmu studentesk li konna nitilfuh kieku di l-għaqda ma rġax bdiet tiffunzjona. Diffiċli tajt, mhux diffiċli l-għażla, mhux diffiċli tajthom l-attivitajiet u l-proġetti. Pereżempju, sintesi jogħġobna ħafna kemm fl-idea, jiġifieri fl-oriġini tal-idea, kif ukoll fit-twettiq tagħha. Għax li inti jkollok manwal illi qiegħed iseħħ mill-istudenti u mill-akkademiċi f'Salt, dak għalija huwa ideal milħuq. Jiena dejjem ħarist lejn il-korp studentesk u dak akkademiku bħala korp wieħed ta' riċerkaturi li forsi qed jaħdmu f'livelli differenti, imma essenzjalment korp wieħed. Jogħġbuni wkoll ħafna l-attivitajiet illi mhux faċli tellagħhom. Pereżempju l-festival tal-ktieb fuq il-kampus, ġifieri jkollok għaqda studenteska jirnexxilha iġġib pubblikaturi u tagħmel jiem sħaħ ta' attivitajiet li ħafna drabi jinvolvu esperti fuq oqsma differenti marbutin mal-ktieb, dik għalija hija mill-ġdid sinjal ta' għaqda b'saħħitha ħafna fejn jidħlu l-attivitajiet. Però anki is-sem tal-għaqda fil-mezzi tax-xandir jogħġobna ħafna wara nofsinhar pereżempju, il-programm. Hawnhekk ukoll l-għaqda uriet ċerta stamina baqgħet għaddejja b'nies illi issuġġeriet innominat għal daw il-programmi u anki hemmhekk jiġifieri l-enerġija tal-għaqda qatt ma qotrot, qatt ma naqset. Kien kbir. L-ewwel nett il-konsistenza tal-leħen il-Malti. Leħen il-Malti, il-konkurrenza llum hija kif nisma' jiena mill-bord editorjali hija tal-fuq minn 100 sew. U dak waħdu jitkellem ħafna sewwa, dak waħdu huwa suċċess illi juri l-għaqda kemm tgawdi rispett fejn tidħol il-pubblikazzjoni u pubblikazzjoni serja. Apparti minn hekk hija l-persistenza ta' din il-pubblikazzjoni matul is-snin, jiġifieri qed nitkellmu aħna fuq deċenni sħaħ u perjodi differenti, żmien il-gwerra, żmien ta' wara l-gwerra, meta inti għandek modi anke fost iż-żgħażagħ qed jinbidlu kontinwament ta' għajxien tal-bies, imma għandek imbagħad din rivista li għadha għaddejja fuq il-Malti u dejjem qed tkopri kisbiet u skoperti ġodda fuq il-Malti. Imma l-għaqda għandha pubblikazzjoni oħra, jiġifieri pubblikazzjonijiet fuq ta' Giuseppe Bonnici, metamorfosi fuq Rusar Biffa, li ħareġ minn attività multidisciplinarja li involvit ħafna forom ta' arti. Kien hemm fil-passat ħabbar ħadet sehem anke f'xogħlijiet ta' drama, ta' kulina. Kellha wkoll f'idejha il-pubblikazzjoni tal-Kungress Nazzjonali li kien sar fid-disajnijiet li kienet attività interessanti immens u pubblikazzjoni mill-ġdid xogħol wieħed wara l-ieħor ta' akademiċi stabbiliti. U neqgħu ġejjin sal-lum, jiġifieri fil-kamp tal-pubblikazzjoni ma naħsibx li hija għaqda li qatt waqfet tippubblika. Li l-għaqda tal-Malti parzjalment sa fej nista' fiżikament tatni ftit żożija lura.
Sewwa, jiġifieri sa fejn nista' nimmaġina li qed nikseb lura ftit attività sażuha. Imma naħseb l-iktar akkwist interessanti mill-Laqgħa tal-Malti huwa il-kuraġġ li tik meta tara proġett jibda minn idea u fil-bidu tibda tisma' diskussjoni fil-Kumitat minn fejn se nibdew u kif se nagħmluh, għax meta jkun idea biss lanqas tkun taf il-min titkellem minn fejn se ġib ir-riżorsi mhux qed ngħid finanzjarji biss imma anki umani. U mbagħad tibda tara dik l-idea tiġi konkretizzata bil-mod il-mod. Jiġifieri dik li għenitni anke fit-tmexxija ta' Dipartiment għaliex le. Kultant l-enerġija u s-sens organizzattiv taż-żgħażagħ jgħallmu anke lil minu ikbar minnhom kif ċerta impenn organizzattiv jista' jibda minn idea u jispiċċa mwettaq b'mod sħiħ. Jiena Laqgħa tal-Malti Università dejjem xtaqta tkun kif saret mill-1988. Għaqda tal-istudenti primarjament. Però b'affiljazzjoni għaliex le mad-Dipartiment tal-Malti. Mhux ma' tad-Dipartiment biss, imma ma' tad-Dipartiment speċjalment minħabba s-suġġett il-Malti. Imma mbagħad nammira ħafna kif di Laqgħa fil-kollaborazzjonijiet tagħha infirxet biex illum torganizza attivitajiet kbar ma' entitajiet tal-filosofija, tal-kultura, tal-arkeoloġija, żjarat ma' dipartimenti oħra tal-Università, mal-Uffiċċju tal-Kummissjoni Ewropea għal Malta, jiġifieri da kollu juri għaqda konxja ħafna tal-entitajiet fi żmienha u konxja daqstant tal-ġid li jista' joħroġ minn kollaborazzjonijiet bħal dawn.